Hemm ħafna domandi dwar il-każ ta' dalgħodu fil-Magħtap illi għadhom mhux imwieġba. Bħala Partit Nazzjonalista aħna l-aktar ħaġa li tinteressana f'dan il-punt hu li tiġi mħarsa s-sigurtà tan-nies. Hekk iddikjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta indirizza lill-midja wara l-kmieni filgħodu qabdet parti mill-landfill tal-Magħtap illi dan il-każ iġib miegħu tħassib gravi dwar is-saħħa tan-nies u dwar it-tmexxija fis-settur tal-ambjent. Adrian Delija insista li għandu jsir risk assessment professjonali wara dawn in-nirien fil-Magħtap. Ħanibqgħu nsaqsu, ħanibqgħu nsusu wara l-gvern sakemm il-mistoqsijiet tagħna ikollhom tweġiba denja għax din mhix xi ħaġa politika għalkemm diġà jidher li l-gvern qed jipprova jgħid li l-Partit Nazzjonalista tidawwar din f'xi ħaġa politika. Mela l-politika mhijiex li tħares is-saħħa tan-nies. Mela l-politika mhijiex li tara u tissalvagwardja it-tfal tagħna u l-arja illi kulħadd irid jixrob minnha. Mela mhijiex politika li naraw illi mir-raba l-ar fl-Ewropa għandna nkunu fost l-aħjar. Din hija l-politika u allura hija r-responsabilità tagħna fl-oppożizzjoni li nsusu wara l-gvern li nitolbu sodisfazzjon u li l-poplu Malti wawċi kollu ikun jaf x'ġara llum, ikun jaf x'ġara ftit iktar minn sen ilu u jekk hemm responsabiltajiet x'inġarru dawn għandhom jinġarru. U esprima wkoll it-tħassib dwar it-tniġġis fl-arja illi setgħu ikkawżaw dawn it-ħaħen. Jista' jkun ukoll li jkun hemm konsegwenzi oħrajn għax jidher jew jista' jirriżulta li dawn il-fjums huma tossiċi u nsaqsu wkoll jekk jistax ikun hemm effett anka fuq l-ilma tal-pjan. Fil-fatt aktar kmieni matul il-ġurnata staqsejna direttament il-Ministru tal-Ambjent José Herrera dwar dawn it-tħaħen li ħarġu mill-Magħtap u l-possibilità ta' tniġġis. Il-Ministru iżda mal-ewwel farfar fuq l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi. F'żmien qasir l-ERA se toħroġ press statement dan ir-rigward. L-ERA jiena komunikajt magħhom qalu li ħajkunu f'pożizzjoni jirrapportaw jħorġu public statement in a very short while. L-ERA min-naħa tagħha farfret ukoll u ħarġet stqarrija xotta fejn lanqas ma kkommettit ruħha jekk dawn it-tħaħen humiex tossiċi jew le. In-nirien fil-Magħtap waslu sena wara d-diżastru fl-impjant tal-Waste Surf Line, każ li dwaru l-Ministru Herrera kien fetaħ inkjesta. Issa wara pressjoni mill-ġurnalisti skoprejna li din l-inkjesta qiegħda fil-kexxun tal-Ministru. Line magħluqa, l-inkjesta interna magħluqa internal consumption. For internal consumption. Robert Cremona, Net News.